L-ewwel balli ftaħna latu Dun Ġorġ kien ġo sarkofagu qisu ġo tebut maqtuħ mill-art, mhux fuq l-art, mhux ġo l-art. Tebut tal-ġebel impoġġi fil-basement taħt il-kappella tal-mużew. Kien motti birħama kbira, tqila u mkaħħal it-tebut. Malli din l-irħama ġiet bil-mod il-mod levered u mresqa, kien l-ewwel darba li jidher it-tebut. Dan it-tebut kellu ħġieġa żgħira fuq il-wiċċ u malli ħarisna minn ġo din il-ħġieġa kien jidher li Dun Ġorġ kien jidher intatt, jiġifieri ma kienx hemm dekompożizzjoni tal-ġisem tiegħu. Ovvjament dak il-ħin sar ħafna furur, kulħadd kien mistaġeb bl-istat ta' preservazzjoni li kien, però ovvjament imbagħad ridna bil-fors nagħmlu il-kumplament tal-eżamijiet billi niftħu t-tebut innifsu, neħħina latu bil-mod il-mod. Ovvjament t-tebut kien ilu midfun hemmhekk għal 40 sena u allura mhux faċli li taqbad u tneħħi il-viti tat-tebut, eċetera, dejjem ikollok dawk il-problemi żgħar li ġew issuperati, neħħa il-wiċċ tat-tebut u hemmhekk stajna naċċertifikaw li il-ġisem ta' Dun Ġorġ kien għadu intatt, il-ħwejjeġ kienu għadhom intatti. Ovvjament kien swiet kif dejjem jiġri f'każi ta' mummifikazzjoni jew preservazzjoni tali li l-għada li l-ġisem, il-ġilda stess tal-persuna tibqa' intatta u dik il-stat ta' swidija kienet tirrifletti wkoll fuq il-ħwejjeġ għalkemm kienu jidhru anke parti mill-vestimenti li kien liebes vjola li kien indifendihom u l-kulur kien għadu jidher. Eventwalment imbagħad dawn addafnihom u ġibna kważi l-bitzilla tidher ċara, għamilna ħafna xogħol ta' preservazzjoni fuq Dun Ġorġ. Dak il-mument li nfetaħ allura kulħadd kien mistaġeb bl-istat ta' preservazzjoni li kien hemm. Kien hemm traċċi ta' ammonja li ħareġ malli neħħiet l-irħama l-ewwel darba. L-ammonja hija indikazzjoni ta' putrifikazzjoni, ta' tmermir. Però effettivament kif qedtlek il-ġisem ta' Dun Ġorġ kien jidher kompletament intatt. Il-ġilda kienet intatta, l-wiċċ kien ixriviljat imma intatt, kien għad bix-xar ma' rasu, dufrejn fil-post, fuq lit li tidher ċara, saqajn fil-post, bniedem swiet biż-żmien però intatt. Ovvjament l-eżumazzjoni ta' Dun Ġorġ ma kienitx biss momentarja, ma saru ħafna interventi oħrajn wara. Mill-7 ta' Lulju tas-sena 2000 sa April tal-2001 il-ġisem ta' Dun Ġorġ effettivament lajnieh u tfinnieh mill-ġdid 6 darbiet. Kull darba issir intervent wieħed wara l-ieħor li jkun interventi ppjanat u kull darba nerġgħu nitfnuh fl-istess post fejn kien bil-interventi ġodda li għamilna fuqu. Pereżempju, kull intervent li għamilt minn dakinhar law, l-arja peress li lajna latu wara 40 sena, daħlet ħafna arja ġdida biex nevita li issir tmermir jew li ssir bacterial decomposition jew issir jidħol xi fungus u jibda jaffettwa jattakka l-ġisem ta' Dun Ġorġ mill-arja ta' barra. Peress ukoll li mal-instab li kien fi stat tant preservat, il-kurja aċċettat li jidħlu l-press u ħafna nies oħra u allura f'dik il-kappella żgħira kien hemm ħafna nies f'daqqa waħda. B'dik l-arja ta' Lulju sħuna, b'dik il-moisture ta' nies kollha jħorġu il-breathing tagħhom barra. Allura rrid bil-forsi nieħu prekawzjonijiet. Għamilt is-silika gel activated madwaru u il-daħħalt pipe tar-ram
ġolat taħt latu tat-tebut qabel ma tkaħħal tajjeb u għal nofsija sħiħa irreplejsjajt l-arja with nitrogen biex bekk neħħejt kull darba li nagħmel intervent, kull darba nagħmel dan il-proċess. Biex bekk inneħħi chances ta' dekompożizzjoni li hija sfurzata imħabba l-interventi tagħna stess biex aħna stess ma nkomplux inħassru l-istat li sibni fih.